Fil-marfa daħal ammont sabiħ tal-ampuki, ħut li nqabad minn diversi sajjeda, fosthom kien hemm lanċa b'550 kaxxa mimlija l-ampuki. Ħut minn dak li nqabad kien saħansitra jiżen mal-20 kilo. Is-sajjeda qalu li kien ilhom joħroġ temp tajjeb jew temp galbu kif jissejjaħ fost is-sajjeda stess. It-temp sabiħ li jagħmel fil-jiem li għaddew irriżulta f'qabda tajba ħafna li qed tiġi kkonsidrata waħda rekord għal dan iż-żmien tas-sena. Is-sajjieda ta' din il-qabda esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din il-qabda mhux tas-soltu. Nagħti ħlajt mill-ampukuj u b'għad nerbu nitkaxxaħil. U jiena ma nabdu dak sekħiw bħal ta' żminijiet għax ilu ma jgħaddu dak sekħiw bħallhom. Kellina ma naqbdu daqsxejn issa morna tis-sajda u għadda l-ħut muħbadna aktar mis-soltu u tħalġejna tħallna biex imbijaw il-pexkerija. F'komment fuq il-mezzi soċjali, il-Segretarju Parlamentari għas-Sajd u l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali, Alicia Buġeja Sajd, laqgħet tajjeb din l-aħbar u sqarret li aħbar bħal din tkompli tħeġġeġ għal aktar ħidma fis-settur tas-sajd.